Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Hello, kif intom? Jina l-lum lanqas naf kif qed inħossni, isni hekk daqsxejn imħassba u inkwetata. Kelli tajra l-ġimiel tagħha. Għamilili n-nannu tiegħi. Kont tassew ferħana biha. Imbagħad ħriġt barra biex intajjara u bir-rieħ ħarbitli minn idi, weħlet ma' s-siġra u spiċċat qattatli. Tassew ħassejtni mdejqa. U wara anke rrabjajt għax mhux sew li minħabba r-rieħ spiċċajt bla tajra. Missa kkalmajt u qatt naħseb ftit u għedt, m'hemmx tagħmel, dawn affarijiet li jiġru. Immissa ninsab tassew mħassba u nkwetata. Jien kif se naqbad ngħid lin-nannu tiegħi li t-tajra li tgħid kemm ilu jaħdem fuqha spiċċat taret li minn idi u tqattatli. Miskin in-nannu, min jaf kemm se jħossu d-dispjaċut. U jiena bħal donni qisni qed nistħi ngħidlu xi ftit ukoll. Imma importanti li dejjem ngħidu l-verità. U allura jien iddeċidejt li għada meta murant in-nannu ngħidlu b'kollox. Tetu tgħid xi tqalleb fis-sodda. Tonnu qed joħlom ħolma kera. Blajta li għajjat tetu għajjem razzet sħiħ. Żiżi u sħaba jitlu ħdeħ maħsudin biex jaraw x'ġaralu tetu. Tetu jgħidilhom li ħolhom ħolma kera. Bdew ġejjin ħafna mostri u għaljeni mill-foresta biex jieħdulu l-ġugarelli tiegħu. Żiżi serraħlu rasu li dik kienet biss ħolma. U tafżaħ li aħjar ma jibqax jara wisq videos tal-mostri qabel jorqod. Tetu jaqbel ma' Żiżi u jgħidilhom li minn issa lem qabel jorqod jibda jaqra xi ktieb għall-kwiet sakemm tmur għajnu bih. X'idea tajba dik? Għada, se ngħid b'kollox lin-nannu. Se ngħidlu kemm kont ferħana bit-tajra, kemm kont imdejqa li taritli u anke kemm kont irrabjata mar-rieħ. Se ngħidlu wkoll illum qed inħossni mħassba u inkwetata. Fil-kalendarju llum se nwaħħal dan il-wiċċ. Inti ġieli ġralek xi ħaġa li tassew inkwetatek? Meta ninkwetaw, indumu naħsbu ħafna fuq oġġett li se taġralna jew forsi x'jista' jiġrilna. Meta nkunu mħassbin jew inkwetati, importanti ħafna li nitkellmu ma' xi ħadd kbir li jista' jgħinna biex bekk ma nibqgħux inżommu dawn l-emozzjonijiet kbar ġewwa fina. Meta nitkellmu ma' xi ħadd inħossuna ħafna aħjar. Bekk jien se ngħid b'kollox lin-nannu u żgur li se nħossni aħjar. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.